Jien noħlom b'soċjetà li jimpurta, fejn uliedna jitalmu u mhux biss jistudjaw, soċjetà fejn in-neputijiet tagħna jistgħu jbidlu l-pajjiż, fejn il-ħaddiema jkollhom dritt tal ħajja diċenti, fejn il-ġenituri jistgħu jirtiraw b'dinjità u l-anzjani jagħtu aktar lis-soċjetà. Din il-viżjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija li jrid li s-soċjetà tagħna tkun soċjetà li jimpurta li tirrispetta lil kull ċittadin tagħha biex flimkien inwettqu ħolma ta' Malta aħjar. Adrian Dalija qal dan waqt li fakkar kif minkejja l-ftaħir tal-gvern f'pajjiżna għandna ħaddiema jaħdmu bil-prekarjat, anzjani li jbatu biex ilaħqu mal-ħajja, persuni li għaddejjin minn diffikultajiet ta' saħħa mentali, kundizzjonijiet ta' saħħa, problema kbira ta' solitudni. Għanna ħolma waħda għal Malta aħjar, Malta tal-futur, Malta tat-tfal tagħna, Malta digitali, soċjetà li importa. Mela ejjew flimkien, ejjew magħna ħalli infasslu futur flimkien. Adrian Dalija li l-ħadd tal-aqġimgħa ta' attivitajiet u dijalogi marbuta mal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista infasslu futur flimkien qal li ħadd minn ulied pajjiżna m'għandu jiġi kkalpestat. L-inġustizzji m'għandniex nippermettuhom la fil-konfront taċ-ċittadini u lanqas kontra pajjiżna. F'diskors fejn tkellem fit-tul dwar il-bżonn li nirrispettaw lil-omna l-koll lil Malta tagħna, Adrian Dalija nnota kif qed neqirdu lil pajjiżna stess bl-ogħla rata ta' tneġġis, gvern li jrid jaħraq anke l-plastik f'inċineratur, żieda bla rażan fit-traffiku u l-kostruzzjoni fost oħrajn. U issa kif minflok nużaw l-imħuħ mill-aqwa li għandna f'pajjiżna qed inbijaw kollox lil min jiġi, l-aqwa li konna l-flus u ħadd ma jagħmel xejn jew jitkellem. Ħli fil-Partit Nazzjonalista illi ħajkun qiegħed hemm pass madilhom illi għartna biex dak li tatlilna aħna irroddu lura biex dak li għamlet magħna aħna naraw li nagħmluh magħha biex fej ħadet ħsieba aħna nieħdu ħsieb lilha. Qal il-ħidma tal-Partit Nazzjonalista qed issir bħarsa lejn il-futur hekk kif tkellem dwar l-approvazzjoni unanima għat-twaqqif ta' Team Start, fera ġdida li se tagħti liż-żgħażagħ l-opportunitajiet kollha fih dan il-Partit Nazzjonalista. Iż-żgħażagħ tagħna rridhom jiġu biex imerruna f'kollox, jiċċelenġjawna f'kollox, jgħidulna l-idejat tagħkom u fej ma taqblux iġġieldu magħna bl-idejat. Ikkonvinċu lilna il-pajjiż tagħna tridu tibnuh intom magħna u mhux bil-maqlub. Adrian Dalija appella lil dawk kollha fih dan il-partit biex ikunu qalb in-nies. Ejjew immorru għand in-nies, ejjew niftħu mhux widnejna imma qalbna beraħ. Ejjew niftħu mhux biss il-bibien imma moħħna beraħ. Ejja nisimgħu l-uġieħ tan-nies, il-weġġat tan-nies għax aħna in-nies il-Partit Nazzjonalista mhuwiex tiegħi, mhuwiex tagħna biss, huwa tan-nies. Wieħed li l-ħidma tal-Partit Nazzjonalista se tiffoka fuq 5 pilastri: ir-rispett u d-dinjità lejn il-bniedem, l-importanza li kulħadd ikollu għajxin diċenti u kondizzjonijiet xierqa, li konna soċjetà li tħenn, pajjiż li jibni l-infrastruttura tal-futur u soċjetà li jimpurta mill-identità tagħna.